Mela, ara, bħalma aħna nsemmu l-intermittent fasting, jiġifieri l-issum għal ċertu ħin. Kulħadd għandu dak li jgħidu l-intermittent stress, jiġifieri stress illi tħossu ċertu ħinijiet tal-ġurnata f'ċertu okkażjonijiet. Jien naf, pereżempju, stress illi nqalat li problema fuq ix-xogħol, stress illi sakkart barra, stress illi ma nafx fejn parkjajt, kollu stress żgħir. Il-problema tiġi meta dak l-istress qisu ma jaqafx. Bħal pereżempju l-antenati tagħna kien ikollhom ħafna stress meta kienu jaraw ġej xi iljun għax jgħidu aħna jiena ħa nispiċċa l-ikla tal-ġurnata għal dan l-iljun ħaj jkollni. Issa hawn uħud minna jew ħafna minna illi qisu hemm dak l-iljun il-ħin kollu, dejjem dak li jgħidulu stress kroniku. U huwa dak illi wassal l-kwalità tal-ħajja batuta, li bniedem dejjem anzjuż, li bniedem jibda jilablu anke l-pressjoni. Id-diabete, jkun hemm min iwassal anke diabete. Ħafna nkwiet, sewwa, stress mhux minn biss ikun on the go u għandu business. Stress ukoll minnu bil-qiegħda qudiem it-television u moħħu għaddej 24/7. Sewwa ma jorqodx sew. Fuq li semmejt inti Mark, illi naħseb anke milli nitkellem man-nies iktar għandu stress minn m'għandux jagħmel. Kważi. Għax tispiċċa tewden fuq kollox, tajjeb, milli min moħħu qiegħed jaljena daqqa jfoka fuq ħaġa daqqa fuq oħra, għax jekk inti m'għandek xejn tagħmel. Letteralment moħħna magħmul li dejjem prova jsolvi il-problemi. Żbux li dawn in-nies huma nies illi għandhom biċċa mill-ħtija għaliex ma jafux jippruvaw kif jistgħu jdawru il-ħsibijiet tagħhom tgħidli kif. Billi inti tkun impenjat, huwa minnu. Waħda minnu. Ma nafx ta' ħalli nisimgħu minn għandkom. Ma naħseb anke meta tkun impenjat iżejjed ta' wkoll jabdek is-stress. Ipparteċipaw daqsxejn, ħalli nisimgħu minn għandkom. Il-programmi nagħmluhom aħna biex tipparteċipaw intom xi jfisser stress għalikom, kif tagħmlu biex intom ittaffu l-istress tagħkom, ċemplu fuq 27 600 il-direzzjoni ħatiftaħ il-linji tagħha minn hawn u ftit. Miż-żewġ naħat naħseb jekk tkun impenjat iżejjed sewwa li inti tinsa biex tagħmel eżerċizzju, tinsa biex tikol sew, dejjem għaddej on the go, jew jekk ma jkollok xejn x'tagħmel, allura inti jisek qed tinkwita fuq it-tifla, t-tifel tat-tifla, fuq ħafna affarijiet li ma jkunux daqshekk importanti għax inti jisek ma tafx se tagħmel bik innifsek sewwa. U din natura il-moħħ għadna kemm semmejnija, minn dejjem kien qisu qiegħed hemm biex isolvi l-problemi. Minn dejjem, peress li aħna xogħol moħħna huwa li jżommna ħajjin, dejjem ħajt isma' żgur ma' xi iljun u għafu li mhux qed narah, ħa niċċekkja hemm wara. Ħa naħseb it-tifla tiegħi jekk jiġi xi iljun fejn ħa naħbiha minn dejjem minn mindu kien jeżisti l-bniedem, dejjem irid jaħseb isolvi problemi biex anke jipprevenihom. Allura huwa normali jekk ma tkunx okkupat tewden. Issa, jiena llum xtaqt naqsam diversi idejat ta' x'nista' nagħmlu b'mod prattiku. Għax jiena kienu għal-mwieli u vera bqajt niftakar Karl, illi l-istress qisu qiegħed ġo barmil. Illi jekk inti m'intix ħadbattal dak li l-mar dejjem jiżdied, daħ jibda jfur jibda joħloq ħafna problemi. X'nistgħu nagħmlu biex nibdew nbattlu l-barmil tal-istress? Min bil-qiegħda fejn aħna stess, nistgħu nagħmlu anke aħna l-erba'. Għax kombinazzjoni da jgħidulu box, kaxxa, breathing. Il-kaxxa fiha 4 ġnubijiet. Tajjeb, mela aħna l-erba' 4 ġnubijiet u ħajkun hemm 4 affarijiet li ħanamlu. Ħanieħdu nifsil ġewwa għal 4 sekondi. Ħanżommuh għal 4 sekondi. Ħanarmuh il-barra għal 4 sekondi. U ħanerġgħu nirrepetu l-istess ħaġa. Mela nerġgħu nifsil ġewwa. Ħanżommuh għal 4 sekondi. U ħanarmuh il-barra għal 4 sekondi. U di ma ħadet innix flus. Tajjeb biex intoqgħod titkellem fuq kemmu irħis il-healthy eating x'affarijiet daw. Dan nifs ma jiswa xejn. U dan nifs jikkalma. Dar ftit ħin fuq in-nifs biss. Fuq in-nifs, daqshekk. Qiegħed bil-qiegħda ma nifżon tagħmel xejn. Diġà jgħidulu box breathing jien ħafna fejn il-breathing jew in-nifs ħajjejnek. Għax jekk tinduna, in-nifs għandu ħafna x'jaqsam ma' moħħok jew mal-ansjetà. Kif inti tkun stressjat jew anzjuż, jekk tinnota il-breathing jinbidel kompletament. Tibda tieħu nifs ħafna ħażin, ħafna short breaths, jew tibda żomm ħafna in-nifs waħda jew l-oħra sewwa. Kif tieħu nifs bil-mod kif inti urejtna, mal-ewwel l-ansjetà ħatonqos. Mal-ewwel il-ħsibijiet ħajjikkalmaw. Mhux kollox ħajitlaq, but you're going to get much better. U biex dak li kun jifimna, aħna meta qed nitqu dak il-ħin m'intix qed tħossu kemm dejjaq jew anzjuża.
Jekk nitħaq jien dak il-ħin għal-inqas iħossni tajjeb. Jiġifieri il-ġisem jimxi li għandu kumpanija. U nisperaw li dan l-esperiment jgħat jirnexxi għal U ħafna ma tafx int Matteus ikollok it-tfal pereżempju, li ma jkollok it-tfal naqra l-iskola x'edin jagħmlu. Fimt, issa darba jkunu tendi meħsibiet anke ma jkunux miegħek ikunu kbar. Eżatt, Ukoll taħseb u fihom. biex naqsam ħsieb ieħor qed nara l-kombinazzjoni ħajamel l-istess ħaġa li kont se nsemmi. Meta aħna nibilgħu, meta pereżempju nixorbu l-ilma, aħseb wara xi ħaġa bħatte bħal ngħidu aħna l-kamumilla, illi jkun sħun jgħin ħafna biex dak li jkun jikkalma. Mela għall-istress m'għandniex bżonn bil-forsi immorru holiday, avolja idea tajba ħafna, u ikun hemm ċertu tobba anka l-ilmi ma jkunx jista' jinqabad pregnant tal-bidu, pereżempju jgħidulhom prova mur holiday, għax forsi inti għandek bżonn break, għandek bżonn taqta'. Għax anka l-immune system tagħna, id-difiża tagħna mill-mart, tiskanta kemm meta nimmanġjaw l-istress, kemm ħankunu aħjar. Dal-waqt nixtieq insemmi wkoll, Karl. X'nistgħu nagħmlu b'mod prattiku? ċertu żbalji komuni illi jżidu l-istress kważi għal xejn. Jew issa jew kif tgħid li morru tlaqna. Mela jekk jiena pereżempju għal mod tal-kelma, kif bdejna nitkellmu fuq il-business l-ewwel. Ejja nġibu eżempju b'Mary li għandha business. U di Mary għal mod tal-kelma taħseb illi biss fil-business għax il-business tagħha ma tafdal il-ħadd jagħmel pereżempju l-accounts, ma tafdal ħadd jiftaħu jalaq, ma tafdal ħadd li jitfil ACC tara li għamlet l-accounts li tfit l-ACC li sakreti. Di literalment saret skjava tal-business tagħha. U da mhux għalfejn jkun business, da jista' jkun id-dar. Jekk inti tajt, huwa xi tfal ma nafdomx hekk sakrux il-bieb, huwa tfal ma nafdomx hekk fewx l-ACs qabeħ riġna, jiena rrid nitlaq u noħroġ l-aħħar waħda, inti skjava ta' darek dak huwa stress akkumulat illi inti minkejja li raġuni kienet ġenwina għax tinkwieta Toħolqu stess. toħolqu inti stess qed tissallab. Għandek min? Pereżempju anke avolja Mark semminna it-tifla tiegħu li tmur l-iskola. Avolja jista' jibgħat it-tfal eżempju bil-private għal mod tal-kelma irid iwassalhom bil-forsu. Jista' jkun hemm raġunijiet validi. Imma jien li tat nistress ruħi fit-trafik għax jiena wieħed minn dawk in-nies Karl illi meta m'għandix kontroll tas-sitwazzjoni, jekk pereżempju maqbut u m'għandix option oħra, nibda nitnerves. Sewa. U x'tagħmel dak in-nervi? Nipprova nagħmel il-box breathing. Tipprova tagħmel il-box breathing? Tagħmel box breathing? Fit-trafik x'in tagħmel? Nitgħallem xi ħaġa, nisma' xi ħaġa, imma li kont se ngħid huwa box breathing aħna wkoll meta nkunu fit-trafik. Għalhekk. U l-punt tiegħi huwa dan illi jekk inti sakemm hemmx raġuni vera valida qed toqgħod wassal it-tfal tiegħek l-iskola meta taf illi jista' jmorru bil-vani wassalhom ħadd ieħor. Mhux stress żejjed li ta' kuljum inti toqgħod fit-trafik bil-fors? Opinjoni. Del tal-box breathing. Mhux bitek. Li tkun fit-trafik jisimak il-Ministru jgħidlek ara idea tajba din. Inti ħpari parti mis-soluzzjoni. Telefonata. Ejma. Inselfu il-Ministru għarru. Kemm uħħelu. Da Matteus ukoll. Waslu ilu di żgur il-Ministru. Nibdew nġibu ħaġa. Sewwet ħafna li kull emozzjoni hija importanti u għandna inħossuhom l-emozzjonijiet mhux suppress them sewwa li iktar importanti li tħosshom milli titfaħħom mal-ġenb u ma tħosshomx. Sewwa. Issa jekk inti qiegħed ħdejn post fejn għandek bżonn tħoss il-biża' huwa tajjeb li tħossu l-biża', imma jekk hija inti qed tipprova torqod u moħħok jaqbad ma' xi ħaġa li mhijiex importanti dak il-ħin li inti qed tipprova torqod u qed mhux tħallik torqod, hemmhekk tibda mbagħad tagħmel xi ftit passil quddiem biex inti tista' tibda tgħin lilek innifsek sewwa u biex tibda tagħmel naqra spazju minn moħħok biex inti taf x'inhu importanti li tiffoka fuqu u x'inhu mhux importanti biex inti ma tiffokax fuqu. Il-moħħ huwa qisu television. Sewwa, it-television aħna dejjem jagħti. Xi kultant qed ħares lejh qed tifhem x'inhu jiġri xi ħaġa vera tinteressak importanti u titgħallem u xi drabi li meta ma jkunx xi ħaġa importanti jew ma jimpurtakx milli dak li hemm għaddej tista' tiffoka fuq xi ħaġa oħra imma t-television xorta qiegħed jagħti sewwa u l-moħħ tista' tagħmel dik hija ġast metafora sewwa, tista' tniżżillu l-volume pereżempju, kont ħatej xi ħaġa. Mela żid tajjeb xi kultant. Lej, Karl, ħafna nies għandhom rutina fil-għodu. Inqum naħsel snin nieħu kafè u nitlaq il-barra. Fil-għaxija m'għandniex rutina. Fiex naqbad niras immur norqod. Dak huwa żball.
Jekk aħna mbagħtu biex noqdu speċjalment, irridu rutina l-filgħaxija. Rutina sempliċi. Ħsilt snieni, pereżempju, inħsilt idealment banju jew shower sħun, għax dak jisibu riex kemm tikkalma. Proset. Ħadd pereżempju kammu milla u tħalt fis-sodda. Tagħmel sekwenza parir personali tarawx serieses li jwerwrukom. Għax il-ġisem aħna u di tiġri kulħadd jekk inti Naħseb irdu nordu b'nota pożittiva. dik waħda naħseb jien. U jekk film huwa tajjeb, normalment daħlek fl-emozzjoni. Film tal-biża, normalment ħan itwerwera fuq jgħadni fuq U is-sinġu. l-adrenalina tibda tħabbat u vera xejja mbagħad tħadbat jew tibda toħlom ħafna affarijiet. U dak huwa l-kontra tal-irridu għall-irqat. Ġifieri l-aħjar taf xi jsibu? Illum kulħadd għandu television u jista' jfittex mustaqot nagħmel reklami. Jekk tiktiblu gratitude, grazzi. Fuq YouTube. Fuq YouTube, tista' Karla fuq Left Living insemmu l-YouTube, grazzi. Naħseb li net jistenna. Ma nafx, ma nafx. Ma dekx taqla xi multa ħabba. Anyway, gratitude jew jinkella pereżempju meditation. Prost. Da jibda jġiblek xenarji bħalma qed naraw faċċa ta' hemm ta' ikel ħellu. Ta' liqi ta' muntanji ta' annimali ħelwin u dawn l-affarijiet jikkalmaw. Jikkalmaw Jekk tħares lejn video, mela. tħares lejn hekk Sewa, mela. Kwarta qabel ma torqod. Nkunu tin insajru jinu Karl. Eżatt. Vera nilassaw ħafna. Mela. Jista' jilla ħalisa nħobb ħafna żmien tal-miliet. Tantu hekk li l-bira bdejna nsajru hekk fil-għaxija. Ija mbagħad badi qabadni xejn lajja u ħallejta tkompli. Ħanafas żewġ kallijiet oħra Karlek ma jimportax. Għandna telefonata jimporta. Mela, Fakkarni max tal-kallijiet għajli. U tal-gratitudni ngħidu għal filgħodu wkoll. Ħan nifres żewġ kallijiet oħra. L-ar ħaġa nistgħu nagħmlu fuq television inħallu news għaddej. L-ar. Biża kontinwa titimak, il-biża titimak U li tara li news daqsxejn biex inti tkun taf x'inhu jiġri okej. Tellifta f'nofs id-diskurs. Sata, għaxi qalet menxa fej pereżempju naħslu kuljum. Jekk għal dak li jkun, ara kemm aħna ma nistgħux ngħidu hekk ta' blanket statements, ma nistax ngħid għal kulħadd l-istess. Jekk persuna l-akbar isa sodisfazzjon li għandha, l-aktar mod li isa qed tikkontribwixxi għal tal-familja fajnejha li taħsel, jekk l-iskop tagħha għalija qed tagħmel xogħla għall-familja huwa li taħsel kuljum, tagħmilha. Jiena li qed ngħid huwa li jekk pereżempju isma' it-tifla għandi min iwassal lili, imma fejn wassal bil-fors kuljum jien, ma jistax imqar darba darbtejn tlieta erba' fil-ġimgħa iwassal għal xi ieħor. Ġifieri kultant jekk naraw li l-barmil tagħna bl-istress qed ifur. Jiena dil-mistoqsija mhux bil-forsi naqqas Romina, nista' anka niddelega għalfejn tfal għandi nagħmilhom is-sodda jien. Sejn l-ewwel wieħed ta' jiena qatt ma naf li għamil tas-sodda meta kont tant ommi. Pasta żgħata le, ġifieri mhux billi qed imparla jien. Imma l-int miżewweġ, jew tagħmilha issa raġel miżewweġ raġel eżemplari. Issa jagħmilha xi La jkolli tfal jien jiġu ċertu età, ħanejdilhom isma' sottok tittamilha int. Sekkolla. Għax ma sax ikun laħaq ma kollox fil-ħajja. Allura sewa, l-mami tiegħek seta' tilħaq ma kollox. Le. Għax inti ma mħux tagħmilha. Le, mela, kieku kienet tgħid li għamilha ma kienx tieni mod ieħor kont nagħmilha. Ġifieri qed nipprova ngħid. Kieku ġifieri llum tinduna l-mami tiegħek kemm illum ngħid illi miskina kellha stress doppju. Kellha stress għaliex u sajjar li kuljum toqgħod tiżin li l-ikel. Dejjem tgħid li dejjem inbiddel ħwejġ u nagħmel Kieku kienu l-istess daqs kien joqgħod jipprova jgħinha kif għandha tgħid it-tifel tagħha biex jagħmel is-sodda. Mhux li inti tkun ukoll tifel obbedjent u tifel tal-affarijiet tiegħek naħseb jiena kienet tiddejjaq il-mami tagħmilhom l-ewwel. Kelmu ħadlilna l-aħħar 4 minuti. Xi ħaġa li naħseb semmejnija konna darba ilu ftit u nixtieq nerġa' nsemmiha xi jiena nitni ħafna sewwa. L-istress iġibi su tibda tkun imdejja sewwa u bil-mod nistgħu nersqu lejn tikka ta' depression tibda tħossok għajjin iżejjed ma tistax tlaħħaq tibda tara kollox negattiv u jistgħu jiġru ħafna affarijiet. Taf kif qed jikkomollak, bla qas tkun qed tinduna. Kif tnejn li l-innifsi biex noħroġ minn dawn l-affarijiet jien nemmen ħafna falla sewwa u filgħodu jiena l-anzjetà tiegħi tiġi minn filgħodu. Tolqotni hekk buf sewwa. U bdejt nidrajena fil-ħodu nqum. U nirringrazzja l-Alla li jien qomt li jien għandi sodda. U nibda nagħmel kemm jista' jkun tul ta' żmien nirringrazzja l-Alla tal-affarijiet kollha li għandi. Għax l-istress u d-dwejja jibda dejjem ifakkarni f'dak li m'għandix. M'għandix biżejjed ħin, m'għandix biżejjed nies jgħinuni. Ħadd ma jista' jħallini mela fil-ħodu għall-inqas nitlaq. Walli niftakar li jena
fejn tlaqt. Li jiena t-tifel ta' Alla sewwa u hemm Alla kbir qed jieħu ħsiebi. Dik hija importanti ħafna li dejjem niftakru fiha sewwa u nitilqu minn hemm u nirringrazzjah tal-affarijiet kollha li tawna. Nafu li l-Maltin jemnu ħafna f'Alla u f'Ġesu sewwa u naf li żgur ħafna minnhom qed jgħidu jiena diġà nagħmilha di. Imma iktar ma nagħmluha nistgħu nagħmluha fil-għaxija, nistgħu nagħmluha f'nofs il-ġurnata. L-ispiritualità u x'inhu l-Alla tiegħek għax għandna Musulmani. Mhux jekk mhux għandna nies. Alla wieħed għalija. Proset. Għodir inselmulhom minn hawnhekk l-ispiritualità illi tkun paċi mal-Alla. U nerġa' nirrepeti Alla u kif inhu tiegħek li tkun paċi mal-Alla illi anki wkoll tieħu tajjeb ta' dak illi aħna tallimna li inti għandek tkun ta' imħabba ta' gratitudni lejn ħadd ieħor. U naħseb li din hija l-mezz ta' kif tista' inti tnaqqas mill-istress tal-ħajja. U ma l-istress ma d-depression u ma d-dwejja. L-istress. Stress forsi hija kelma waħda, ma ħafna li simdejqin. All right. Ara, jiena hawnhekk forsi smajtuni xi ħadd għalli jiena daw idejquni ma niflaħhomx is-sareni tal-pulizija tal-ambulanzi għanduni ħafna ansjetà stress, vera żdiedu dawn il-ħsejjes fit-toroq tagħna. Ma di anka nista' telfek naqra li kif tinterpretata. Jekk dak ma jdoqqux is-sireni, kif se jaslu għand min pereżempju qed imut? Mela kważi aħna waqt li huma affarijiet li beżżawna u jinkwetawna u nifhem, irdu ngħidu imnella għandek is-sirena ħalli nies jersqulhom ħalli da jkun jista' jmur isalva lil dak li U kif qed tgħid inti il-perspettiva, il-bieraħ tkellimna miegħi bit-tifla għadda wieħed u għedtila. Dik qed tfisser li ħajmorru jgħinu lil xi ħadd. Sewwa jiġifieri fil-istess ħin tista' tħossha xi ħaġa pożittiva. Sewwax jew ħajmorru jgħinu l xi ħadd. Ma nasab jinkallir tiegħi Right, yes, mela. Li anka naqra storbju. Jista' jvenven lil xi ħadd minn ġewwa b'mod negattiv. Ħana ġandu l-istess ħaġa mela. Speċjalment anka ċertu nies li jkunu batu b'xanka x'kondizzjonijiet, dawn ma se jdejqu ħafna. L-4 mil. Però dal-imbirek social media, dal-imbirek internet, hawnhekk qed nara filmat li Ta' nies jiġġieldu vera. Qabdek naqra stress. Qabdek dwejja. L-aħjar ma tara xejn. Ħallini ju, su jekk ħadd ħalli dejjem għaddej, negattività normalment. Fear cells jgħidu, affarijiet li beżżaw. Affarijiet li għala mur fitxu affarijiet. Ħana mill conclusion nistakar. Mela, ħafna affarijiet u affarijiet importanti rridu ngħidu. L-affarijiet li ħossukom kuntenti bihom. Jekk intkom taħsbu li għandkom overstress, qed ngħid anke lija personali, ta' ġifieri qed ngħid daw qed ngħid għalija wkoll. U hekk ngħid din ħadd qabbadni aktar stress. Nipprova nitgħallem li ngħid le, din illum le. Ekku. All right, irridu nitgħallmu wkoll nikkontrollaw lil nfusna. U ma nistgħux niġu għaw, Mark. Għax jiena kolli ta' minn lija stress mhux kulħadd. Daw li qed ngħid, nipprova ngħidu li l-nifsi biex nifhem sew, imma mbagħad kultant. Ma nistgħux niġu għaw bla ma nsemmu soluzzjoni kbira għall-istress li huwa li kellu l-exercise. Sewwa. L-exercise nofsija kollox qed taqta' minn kollox qed tiżvoga fl-oħma tagħti man-nies jew mal-ħajt qed tagħti miegħek innifsek. Idealment u ovvjament ħadd tkun qed tieħu nifsijiet waqt it-training ma dak minnu nifsu ħajjejnek l-ikel uħut mill-aqwa ikel għal-moħħ anke għall-ansjetà u sa ċertu punt id-depressjoni għavolja minix tabib huma ikel bħal ħut pereżempju li għoli fl-omega 3. Kif jgħid l-klorella, kif naf li tħobb issemmi inti. U kif jgħid il-persuna let thy food be thy medicine ukoll dik hija vera importanti li niftakruha. Sinjuri, nirringrazzjawkom ħafna. Grazzi lilkom. Grazzi li kontu miegħi u ma' Romina, napprezza ħafna kalla rrid nerġgħu niltaqgħu mandumux ma'kom għalix nħudu għos bil-prezenza ta'kom ta' Tanti. nġibukom għalix n-nis uħobbukom xkikum nġibukom. Grazzi li tħobbuna mela. Grazzi li tħobbuna. Il-World Cup tħobbuha? ħafna. Ħan intefa jina ħanu zaħħa l-World Cup biex nieħu break. ħan poġġi fuq is-sufan ħan prova nibda npoġġi dritt lewa għaxan. Nara logħba biss. Għandek xi tim li inti. M'għandix tim, imma ħan poġġi bil-għax jekk tkunu fuq is-sufan għal ħafna ħin il-posture ħajkun ħażin dik nipprova noqogħda. Għala ma tkunx U ħanara kemm jista' jkun biex nieħu break nużaħħa bħala nieħu break. Tkun qed tara Nipprova nikun healthy u ma ninsix li
nistreċċjana għana għamilna yoga. Jien ħanikol healthy għax ħajkun fi żmien il-miliet għalax ċokolati.